Ġie ffirmat ftehim bejn diversi entitajiet lokali li se jara l-formazzjoni ta' Malta National Lode bħala parti mill-infrastruttura ta' riċerka xjentifika fuq il-patrimonju. Il-proġett ta' infrastruttura Ewropea fir-riċerka xjentifika magħruf bħala l-ERHS u huwa ffurmat minn 13 il-pajjiż inkluż Malta u fih jipparteċipaw aktar minn 100 istituzzjoni tax-xjenza tal-wirt. Dan kollu jħares diversi aspetti tal-patrimonju nazzjonali permezz ta' riċerka xjentifika fosthom l-interpretazzjoni, il-preservazzjoni u d-dokumentazzjoni. Blan ikun dak li l-faċilitajiet minn pajjiżi differenti ikunu integrati f'organizzazzjoni li tappoġġja l-avvanzi fix-xjenza tal-wirt. F'pajjiżna dan il-ftehim inkludi fih il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti u l-Gvern Lokali, is-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali, Heritage Malta, id-Direttorat tar-Restawr, l-Arkivji Nazzjonali, Malta Libraries, 9 dipartimenti u fakultajiet tal-Università ta' Malta, flimkien mal-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan u l-Arċidjoċesi ta' Malta. Ippresjeda l-iffirmar ta' dan il-ftehim il-Ministru responsabbli mill-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici li stqarr kif dan huwa pass importanti fil-qasam tal-patrimonju u r-riċerka xjentifika. Dan huwa aspett importanti ħafna tar-riċerka u l-innovazzjoni fil-qasam tal-patrimonju li aħna rridu nimbuttaw il-qudiem. Aħna se nkomplu għaddejjin naħdmu biex il-qasam tal-patrimonju ta' pajjiżna ikompli jimxi l-qudiem jagħmel passi importanti sabiex inkomplu nħarsuh u ninterpretawh. Preżenti wkoll kien hemm is-Segretarju Permanenti fih dan l-istess Ministeru Joyce Dimek li esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal din il-kollaborazzjoni bejn diversi entitajiet. Kuntenta ħafna bl-okkażjoni tal-lejla għaliex il-ħidma konġunta ta' diversi entitajiet, l-Università, l-Arċidjoċesi u l-Fondazzjonijiet issarfet illum f'dan il-Memorandum of Understanding li se jwassalna għal livell ieħor ta' eċċellenza fir-riċerka fejn jidħol il-patrimonju nazzjonali.